Il-Gvern jibqa' kommess li jiftaħ l-iskejjel f'Settembru li ġej. Lejla ta' Settembru bidu ta' Ottubru nkunu f'pożizzjoni li nifħu l-iskejjel. Klim il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt intervista li saritlu minn The Malta Independent. Kif bħalissa ħafna ġenituri jinsabu inkwetati ferm dwar kemm it-tfal tagħhom se jkunu f'ambjent sigur meta dawn jirtornaw lura lejn l-iskola. Dan apparti l-fatt li m'għandhom ebda serħan il-moħħ dwar il-miżuri li se jittieħdu sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-coronavirus. Fl-istess intervista, id-Deputat Prim Ministru, għal kuntrarju tal-Prim Ministru Robert Abela, ammetta li bħalissa s-sitwazzjoni tal-COVID f'pajjiżna m'għadix taħt kontroll. Tant li saħaq li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħdmu qatih sabiex jerġa' jkollna riżultati tajbin fil-ġimgħat li ġejjin. Bħalma fl-ewwel xhur ġibna s-sitwazzjoni taħt kontroll, anke issa nagħmlu l-istess effort tagħna u jkollna riżultati tajbin anke fil-ġimgħat li ġejjin. Dwar l-attivitajiet il-kbar, Chris Fern qal li ċertament dawn ma għenux biex jitnaqqas it-tixrid ta' dan il-virus. Ċertament ma għenux, anzi jiena ngħid jekk għenu biex il-mikrobu jinferx iżjed malajr. Fil-fatt, Chris Fern tena l-appell tiegħu lin-nies sabiex ma jmorrux f'postijiet fejn ma tistax tinżamm id-distanza soċjali.